Il-Mużew tal-Arti u Storja tal-Parroċċa Santa Katarina Żejtun imur lura għal snin 50 meta bniet din il-binja. Però iktar żmien riċenti, issa aktar minn 10 snin ilu, dal-mużew ġi reġa' imġeddet ħa ngħidu hekk għall-istat li huwa llum. Illum ġejna niltaqgħu mal-Perit Ruben Qabela li huwa volontier fil-Mużew tal-Istorja u l-Arti tal-Parroċċa Santa Katarina taż-Żejtun. Dan huwa mużew li jiġbor fih teżori sagri tal-istess parroċċa u materjal storiku ieħor. Permezz din il-kollezzjoni wieħed jista' tassew japprezza dak li għaddiet minnu din il-parroċċa fix-xlokk ta' Malta. Ma' Ruben illum ser nitkellmu dwar xi artefatti importanti u niskopru naqra aktar dwar x'jagħmel dan il-mużew tassew uniku. Fih insibu kollezzjoni ta' arti sagra, kollha teżori li huma parti mill-kollezzjoni tal-parroċċa tagħna u insibu numru ta' teżori ħa ngħidu hekk awtentiċi u importanti. Fosthom il-kwadru l-antik titolari ta' Santa Katarina li imur lura wara l-aħħar ħbit tal-1614, l-aħħar ħbit tat-Torok, u dan il-kwadru għandu storja marbuta miegħu. Hemm ukoll l-abbozz tal-kompożizzjoni ngħidu hekk l-iskultura li hemm fil-konkatedral ta' San Ġwan, dik l-iskultura tal-Irħam, però hawnhekk għandna abbozz tal-bronz indurata bid-deb, u għandna wkoll kwadru medjevali li wkoll kien fil-parroċċa l-qadima tal-Madonna bil-Bambin f'Ħoġora. Din hija pittura li qiegħda mpittra fuq l-injam u tmur lura għas-seklu 14-15 hija pittura medjevali. Jeżistu fdalijiet arkeoloġiċi li nstabu f'siti arkeoloġiċi fiż-Żejtun stess u għal minu kurjuż u jinteressaw il-kurzitajiet għandna kollezzjoni ta' muniti li kienu saru speċifikament taż-Żejtun. Din hija xi ħaġa rari ħafna, imur lura snin 30 u wieħed jista' jiskopri l-istorja ta' dan il-muniti jekk iżur dan il-mużew. Il-mużew ukoll hawn miġbura fih il-vari tal-ġimgħa kbira. Matul is-sena wieħed jista' japprezza l-arti u l-iskultura li fihom daw il-vari u anke oġġetti oħrajn marbuta mal-ġimgħa kbira. Il-mużew jinfetaħ mill-volontiera kull nhar ta' ħamis filgħodu bejn id-9 u nofsinhar.